Mark Farrugia ta' 43 sena minn ħadding li jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kmien l-erba' filgħodu għal Atire b'Center tal-kaċċa fl-Inħawi magħrufa bħala ta' San Ġagbu f'Ħaddingli. One News huwa informat li Joseph Scicluna ta' 53 sena minn Ħaddingli wkoll allegatament ħata fis-Center tal-vittma waqt li kien għal kaċċa u spara tir fid-direzzjoni tal-vittma bil-konsegwenza li kkawżalu ġrieħi serji f'rasu u sidru. Dan seħħ wara argument li qam bejn iż-żewġ tirġiel. Kien għal-ħabta ta' 6:30 tal-erba' filgħodu meta Farrugia kien għal-kaċċa meta l-aggressur allegatament mar u ħebba l-vittma bil-konsegwenza li bdew jitlewmu u ġew fl-idejn u allegatament Scicluna jieħu s-Center tal-kaċċa ta' Farrugia u jispara fid-direzzjoni tal-vittma. Sorsi qalu li minkejja l-qagħda gravi li kien fiha Farrugia kien huwa stess li qabad il-vettura u saq lejn iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta anke jekk beda jitlef ħafna demm. Fil-fatt il-pulizija ġew informati bil-każ mill-istess ċentru u minnu fih bdiet investigazzjoni intensiva bl-aggressur jiġi arrestat quddiem id-dar tiegħu. Farrugia ġie ċertifikat mill-ewwel li jinsab fil-periklu tal-mewt hekk kif ittieħed fl-isptar Mater Dei. Sorsi qrib il-pulizija qalu li ż-żewġ tirġiel kienu ilhom is-snin jitlewmu ma' xulxin. Fost dawn kien hemm tilwim dwar artijiet u mhux esklus li l-mottiv wara dan l-attentat taqtil kienu uħud minn dawn il-kwistjonijiet. Nifhmu li fis-sigħat li ġejjin il-pulizija mistennija tressaq lil Scicluna l-qorti u tixlieħ b'attentat taqtil. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija minn Neville Camilleri li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh. L-investigazzjonijiet tal-pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur James Grech mill-Iskwadra tal-Omiċidji u mill-Ispettur Wayne Camilleri mid-Distrett.